dwar l-ikla tal-mulej, il-Puritan Thomas Watson għal xi ħaġa importanti ħafna. L-ikla qal hija priedka. Priedka aktar qawwija mill-priedka li saret ftit ilu. Ir-raġuni ta' dan jgħid illi l-priedka tal-kelma smajnija b'widnejna. Din narawha b'għajnejna. U aħna nafu li lidna l-bnedmin ħaġa li narawha b'għajnejna aktar taffettwana u tħall impatt minn dak li nisimgħu. Mhux hekk kolli nirrakkuntalkom xi inċident gravi u fatali u ntikom dettalji dmija ħatħossu xi ħaġa vera, però x'differenza kieku tkunu hemm tarawh b'għajnejkom x'impatt iħalli fuqkom u probabbli tibqgħu tiftakru tul ħajjitkom kollha dik ix-xena. Qudiemna ħadd wara ħadd għandna priedka. Messaġġ trement. Issa int qed tara xi ħaġa aktar minn sempliċiment ħobbs u mbit. Qed tifhem jew qed taraf xi ħaġa lil minn dawn l-elementi li hawn quddiemek, xi ħaġa li ssaħħaħlek il-fidi, tissodalek it-tama, tqanqallek imħabtek, jew le. Konna nammettu illi kif jgħidu tajjeb il-profeti Iżajija u Ġeremija spiss aħna għandna għajnejn u ma narawx. Jew naraw u ma narfux, ma nifmux. Veru aħna Kristjani x'darba konna omja u issa naraw, però veru wkoll illi jista' jkun li l-vista tagħna tmurilna lura ma' żmien, u l-affarijiet jisfokaw. Pereżempju, ikunu quddiem għajnejna u ma nindunawx bihom. Id-dinja pajjiżna sejjer lura u aħna ma nindunawx. Ma nindunawx bil-qagħda spiritwali ta' ruħna li forsi hija medjokri, ukoll sejra lura, hemm qiegħda, ma narawhiex. Ma nindunawx b'ċertu mġieb attitudni ħażina kulħadd jara, hemm, però aħna ma nindunawx biha. Il-gravità ta' dnubna, l-importanza tat-talb. Dawn ħwejjeġ oħra qegħdin hemm kif ngħidu l-Malti quddiem imnieħerna, però ma nindunawx bihom, ma narfuhomx. L-istess bħalma ġralhom iż-żewġ dixxipli ta' Emmaus. Ġesur xuxtat iltaqa' magħhom, iddiskuta magħhom, mexa magħhom, għatta ħin magħhom, rawh. Għax kien qiegħed hemm quddiem għajnejhom, imma marfuħx. Rawh imma marfuħx. Sakemm kif tgħidilna l-Iskrittura ħal-ħobs, birku, qasmu, newwilulhom. Imbagħad għajnejhom infetħulhom u għarfuh. Nistidinkom illum tistaqsulkom infuskom f'liema stat tinsab il-vista tiegħi illum preżentament. Qed nara u naraf dak li jinsab quddiem għajnejja jew le. Jifqu llum, f'dal momenti prezzjużi li għandna u kkunsidraw jekk hux il-każ li anke l-vista tagħkom ma ridilkom lura. L-affarijiet sfukaw. Dur lejn il-mulej f'dal momenti u jtolbu waħda mill-iqsar talbiet li nsibu fl-Iskrittura, li nerġa' nara mulej, jew li nirkupra il-vista tiegħi. Imbagħad tkun tista' tara dak li qiegħed quddiem għajnejk, sew fil-ħajja tiegħek u b'mod speċjali hawnhekk fuq din il-mejda ħadd wara ħadd. U tinsiex ukoll li bħalma d-dixxipli ta' Emmaus daru u bidlu d-direzzjoni appena infetħulhom għajnejhom u għarfu l-mulej, inti ukoll qis li tieħu azzjoni, li tagħmel xi ħaġa, li tirrispondi b'mod xieraq għal dak li tara.